jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Fid-dawl tad-diversi talbiet li jsiru lid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi għal kull tip ta' xogħlijiet matul is-snin, id-domanda komplet tiżdied u għalhekk inħasset il-ħtieġa li ssir riforma fil-proċess ta' dawn it-talbiet biex jissaħħaħ l-operat ta' dan id-dipartiment. Permezz ta' online portal il-kunsilli lokali se jkollhom aċċess għal sistema ta' ħruġ ta' talbiet fejn se jkunu jistgħu jissottomettu t-talba biex isir ix-xogħol. Bħala parti minn din ir-riforma inħoloq unit ġdid li se jkun qed jipproċessa dawn it-talbiet, jassisti fil-proċess tal-applikazzjoni u mbagħad jassenja l-ħaddiema jew kontratturi neċessarji għall proġett bid-dipartiment jibqa' responsabbli għall-implementazzjoni u twettiq tal-proġett mill-bidu sal-aħħar. Il-kunsilli lokali se jibqgħu dejjem fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet. Beda l-proċess biex il-kunsilli lokali jkollhom aċċess għal dan l-online portal. Bit-tieni fażi tar-riforma tkun li d-dipartiment jifrex dan is-servizz għal aktar entitajiet fosthom NGOs, għaqdiet sportivi u entitajiet pubbliċi li jaqgħu taħt il-parametri tad-dipartiment. L-għan aħħari ta' din ir-riforma huwa li t-talbiet tax-xogħol isiru b'mod strutturat, effiċjenti u ekwu madwar il-pajjiż, kif ukoll biex jiġi simplifikat u ċentralizzat il-proċess amministrattiv mid-dipartiment. B'dan kollu il-pis tal-proċess ikun fidejn id-dipartiment u minflok il-kunsill lokali ikun jista' jiffoka fuq il-viżjoni li jkollu għal spazji pubbliċi isbaħ u li jaqdu l-komunitajiet moderni tal-lum u tal-ġejjieni.